Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Kull ma għamiltinna mulej għamiltu bħaq u s-sewa, għax aħna dnibna kontrik, ma ħarisniex il-kmandamenti tijek, iżda sebbaħ lill-ismek u ġupriħek mana skont il-kobor tal-ħnina tijek. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif innuxxira, narblu ftit il-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra lill-Alla. Inti li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħnina. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħnina. Inti li dejjem toffri lek innifsek lil missier b'sakrifiċċju tal-fidwa tagħna mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu bil-Qudiesija b'suffraġġju tal-irwieħ tal-familja Żammit, Karwana u Zerafa. O Alla, inti tatina l-aqwa xhieda tas-seta tiegħek bla tarf, billi taħfrilna u tħenna lina. Xerred dejjem fuqna l-grazzja tiegħek biex inħaffu fit-triq tal-wedit tiegħek u tatina semm il-ġid tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix fi saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Zakkarija. Dan jgħid il-mulej tal-eżerċiti. Għad jiġu popli u nies li jagħmru fi bliet kbar. U nies ta' belt imorru għand dawk ta' belt oħra u jgħidulhom: imxu, ejjew immorru għand il-mulej nitolbu ħniena u nfittxu l-mulej tal-eżerċiti. Ngħid għalija sejjer jien ukoll. U kotra ta' popli b'ġnus qawwija jiġu jfittxu l-mulej tal-eżerċiti f'Ġerusalemm u jitolbu l-ħniena tal-mulej. Dan jgħid il-mulej tal-eżerċiti. F'dawn il-jiem 10 irġiel mill-ilsna kollha tal-ġnus jaqbdu ludi jżommuh minn tarf il-libsa tiegħu u jgħidulu: ħaniġu magħkom għal ismajna lil Alla magħkom. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjar ngħidu flimkien: Alla u magħna. Il-mulej bena l-sijom fuq l-għoljiet imqazza u jħobb il-bibin tagħha aktar mill-lamajjar kollha ta' Ġakob. Belt ta' Alla, wejjed sbeħ u jgħid fuqek, ngħidu flimkien: Not ir-raħab il-Babilonja ma' dawk li jarfuni. Araw, in-nies tal-Filistija, Tir u Etjopja, dawn twildu hemm. Walsihom jingħad, il-koll il-wieħed u l-ieħor twildu fija, u Alla l-għol innifsu u wettaqa f'posta, ngħidu flimkien. Jikteb il-mulej fil-ktieb tal-popli, dan twilet hemm, u jgħannu huma jisfnu dak kollha li jagħmlu fik, ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Bejn il-bniedem ġie biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal kotra. Alleluja. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Meta qorob għalih iż-żmien li fih kellu jittieħed mid-dinja, Ġesu brida sħiħa dar u telaq lejn Ġerusalemm. U bagħad xi messaġġiera qablu li huma sejrin daħlu f'raħal tas-Sammarija biex iħejjulu fejn joqgħod. Iżda hemmhekk ma laqgħuhx.
bil-ju kien sejjer Ġerusalem. Meta raw dan id-dixxipli ġagbu ġwanna qalulu mulej, trix ngħidu n-nar jinżel mis-sema u jaqridhom. Iżda Ġesu dar fuqhom ċanfarhom. Imbagħad marru f'raħal ieħor. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela eżis minkejja l-ħafna ġid li Ġesu għamel fuq kull imkien, l-Evanġelu tal-lum mhux darba jew tnejn nisimgħu din il-preżenza tiegħu ma kienitx aċċettata minn bosta persuni. Propju hekk turina din is-silta tal-lum fejn l-Evanġelista Luqa jinformana li s-Samaritani ma laqgħux lil Ġesu. U allura dawn iż-żewġ apostli li kellu miegħu qalulu mulej trix nibatu ibad xi ħaġa għalihom ħa teqridhom. Imma Ġesu żgur li qatt ma jirraġuna kif narraġunaw aħna. Mhux tal-li ma batilhomx jew ikkastigahom, tal-li jrid jipprova jagħmel dak li jista' biex jipprova jidħol f'qalbhom. Imma is-Samaritani kienu ftit qalbhom magħluqa. Naturalment, il-bniedem pagan, il-bniedem li ma jismax il-kelma talla, bil-fors jasal biex ma jaċċettax il-kelma tiegħu. U allura importanti illi f'din iċ-ċirkustanza Ġesu ċanfar lil dawn id-dixxipli li talbu din il-ħaġa minn għandu. Issa kemm tassew għandna x'nitalmu minn għand Ġesu u kemm huwa jibqa' ta' modell għalina li hemm minna fih. Għaliex għax xi drabi meta xi ħadd jagħmlilna xi ħaġa jew inkella jweġġana mingħajr ma rridu donnu nħossu fina sentimenti ta' tpattija. Imma aħna niftakru li aħna insara il-pagani ma jħossuhiex din il-ħaġa, imma aħna l-insara nħossuha. Għaliex? Għax jekk Ġesu lil dawn mhux tal-li ma pattilhomx, tal-li rid jagħmel il-ġid magħhom. U allura importanti ħafna li Ġesu jfakkarna li aħna l-insara aħna persuni differenti mill-pagani. Għaliex? Għax aħna aċċettajna l-Kristu, ta'mmidna u tħanna wkoll fil-kongregazzjoni tiegħu. Allura importanti ħafna mela. Mhux impattu bit-tpattija ma nieħdu xejn. Nippruvaw nadru u nippruvaw inħennu. Dawk huma ż-żewġ kelmiet li kellu Ġesu meta kien jiltaqa' ma' dawk ċirkostanzi. Kien jader il-bniedem u fl-istess kien iħenna għalih. U allura dan li nitolbu l-Ġesu dal-għodu, mulej Ġesu għatini dejjem l-ispirtu tiegħek. Għaliex? Li huwa l-ispirtu ta' tieba u ta' ħniena. L-nisrani minn fommu dawn iż-żewġ kelmiet ridu joħorġu tieba u ħniena u modrija bil-wieqfa. Inresqu dan it-talb tagħna lill-Ispirtu Santu ħalliqu mulej tal-Knisja li jmexxija mal-medda ta' żmien u biħlewwa jħeġġiġna sabiex timxi l-qudiem għalhekk ngħidu ejja mulej Spiritu Qaddis li ġġedded kollox. Ejja mulej Spiritu Qaddis li ġġedded kollox. Ejja Spiritu Qaddis Ruħ tal-Knisja iġma' faqda sħiħa u għati l-frott li tħabbrik it-tama u kull xewqa tajba ta' kull min jagħti semu fl-Assembleja tas-Sinodu tal-Isqfijiet nitolbu. Ejja nifsħlejju Alla li f'Ġesu tħeġġeġ mill-ġdid il-fjamma li tnemnem u tiddritta mill-ġdid il-qasba mawġa nitolbu. Ejja Spiritu ħalli li s-saħħaħ mill-ġdid l-għadna mniexef, tiġbor mill-ġdid lill-mitlufa u ġib mill-ġdid il-ftijajm
fost dawk li ma jarfux li xurxin ngħidu ejja mulej Spiritu Qaddis li ġġedded kollox. Ejja nhar iħeġġeġ ta' Alla li ssaffi kull ħsieb ħażin, teqret u tibdel kull niket fena ta' ħajja ġdida nitolbu. Ejja ġmil taż-żgħir u tal-fqir, saħħaħ il-arusa tal-ħaruf bid-dmuħ ta' dawk li jħobbu l-paċi u dawk li għandhom il-għaġġ għall-ġustizzja nitolbu. Ejja maħfra ta' Alla watina n-nifs tiegħek li jaqqadna mill-ġdid u jagħmilna tas-sew aħwa nitolbu. Ejja erf tas-sema u imla bil-grazzja tiegħek lil kull min huwa miġbur għas-sinodu nitolbu. Ejja tama tal-Knisja u qajjem fija ħolm u xewqat skont il-qalb talla, dak li fajnejn il-bnedmin jidher li ma jista' jkun qatt iseħħ nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba tagħna. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna u għatina li fid-dawl tiegħek naraw id-dawl biex bil-qawwa tiegħek iseħħ fina r-rida kollha imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li ninnofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li uniedma quddiemek u għamel ikun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżeniti, ibnet tiegħi naħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sakrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. U Alla ħanin nagħmel li din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna l-għajn ta' kull barka bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien raddulek ħajr bibnek l-għażi Ġesu Kristu l-verb tiegħek li bih inti għamilt kollox li inti battunna bħala Salvatur feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwieled Marja Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex jħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmin għal-ħajja. Għalek fl-imkien mal-anġu l-qaddisin kollha, inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewit, birek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewit. Qaddis tas-sew inti mulej inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek
biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nibrak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġrad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nibrak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwiet għax hu l-mulej kull irkoppa temilek kull il-sin jistqar Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna b'namdam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nraddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek l-erwieħ tal-familja Zammit, Karwana u Zerafa li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huma bil-Magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li huma minsija minn nieshom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tan huwa missierna, missier li jħobbna, missier li jgħadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh
l-istess talba li għallimna huwa stess. Ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna, bħal ma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol ta' tis-saqaf tiegħek. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Bil-wieqfa ngħidu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Ngħidu t-talba ta' San Bernard li kien jgħid il-Madonna. Ftakar ja li żjed ħanina Om Verġni Marija li qatt ma stema li xi ħadd jintefa' taħt il-ħarsin tiegħek talbek il-għajnuna jew fittex li tidħol għalih u inti ma smajtux. Imma anqal minn dan il-ħsieb għal għandek niġi ja Verġni Om tiegħi, għandek niġi qudiemek noqgħod midneb u niedem ja Om li bentalla mamul bniedem la tistmerx it-talb tiegħi iżda ismani u weġibni ammen. Nitolbu. Nitolbuk mulej li dana il-misteru tas-sema iġġeddidna fir-ruħ bil-ġisem biex kif nissieħbu ma jibnek fid-batijietu aħna winxandu l-mew tiegħu hekk ukoll niksbu fil-glorja l-wirt miegħu u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil-Marija tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li żbaħanja bil-fer taqlub safin, Marija Om ħanina, qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.